Għal-kunċert ta' Christina Aguilera li sar bħala parti mill-Europe Pride attendew aktar minn 38,000 ruħ fuq il-fosos tal-Florjana. Eluf oħra attendew għal Pride March tradizzjonali fit-toroq tal-Belt Valletta. Il-ħadd niżel is-siparju fuq il-Europe Pride Valletta 2023 li kienet id-29 edizzjoni minn kemila tiġi organizzata fil-bliet Ewropej. Wara 11 jum ta' Europe Pride u xhur sħaħ ta' preparazzjonijiet, issa jinħass sens ta' sodisfazzjon kemm mill-organizzaturi lokali kif ukoll mill-Assoċjazzjoni Ewropea tal-Pride Organizers li tagħti il-permess tagħha din il-manifestazzjoni. Il-fatt li għali attendew eluf ta' barranin irriżulta fl-akbar parteċipazzjoni fl-istorja f'dawn l-aħħar 20 sena li Malta ilha torganizza l-Pride March. Fil-Euro Pride barra karrijiet b'messaġġi fuq it-drittijiet ċivili, l-ugwaljanza u l-inklużjoni, spikkat il-bandiera ġiganteska ta' kważi 25 metru bil-kuluri tal-qawsalla li mindu ġiet iddiżinjata minn Gilbert Baker fl-1978 saret simbolu li jirrappreżenta d-diversità tal-komunità LGBTIQ+. Matul 10 ijiem tal-Euro Pride bit-tema ugwaljanza mill-qalb saru ma' 80 attività fi Pjazza Tritoni fejn il-Pride Village kien il-qalb ta' ħafna minn dawn l-attivitajiet. Fi stqarrija segretarju parlamentari għar-riformi u l-ugwaljanza Rebecca Buttigieg qalet li hija sodisfatta bil-parteċipazzjoni mifruxa mhux biss tal-komunità LGBTIQ+, iżda wkoll tas-soċjetà ċivili. Jesprimiet fiduċja li l-Euro Pride xprunat diskussjoni wiesa fil-pajjiż u servit bħala mezz ta' edukazzjoni biex jinelbu l-preġudizzji fuq il-komunità LGBTIQ+. Malta issa tgħaddi l-mandat għaċ-ċelebrazzjoni tal-Euro Pride tas-sena d-dieħla lil Tessalonika fil-Greċja.